Il-min tara l-iktar sexy fil-Parlament Malti. Lilkom it-tnejn. Il-Ġustin. Ġustin nħobb jena. Ma nafx jimkinu. Tara sexy il-pol. Lexi, għax il-ħin kollu jitħaq veru boċċuwek, imma l-ħin kollu jitħaq ferħon. Liħor, jidher iktar seksi da. Joġbok Tonio hi. Imma jkollok toħroġ miegħu peress li nazzjonalistu. Le, le, le. Għax nazzjonalistu. Il-raġel laborist hi. Ejju l-allu, t-ċajti. Marrajt hija. Mela mhux tajjeb għalik dax naħseb nazzjonalist jien. Għaxxamela lija raġel, jgħidax dak nazzjonalist. Għalhekk jiġifieri kieku kien laburist orraj kien ħallik. Laboristiju. Ma raħallik ovvja hija. Farid żbieda, prosa sinjura hi. Tant hemm xelta kbira li qed ħawadni. Mux naħseb Giovanna De Bono. Ġovanna, Mantik jaqgħu nazzjonalist intimma. Independenti. Biex toġbok Ġovanna De Bono tkun nazzjonalist bil-forsi. L-tifla tijaj hi Justin Kalwana. Ngħidlek akkajjena, iż-żewġ ili l-tifla tiegħek. Miż-żewġa hi. Sekija. Toġbok Justin. Fija daqqa. Wejja, għed maħallek minn dakka. Il-min tara l-iktar sexy. Il-Tonio Fenek? Jo il-professur Edward Cicluna. L-Edward Cicluna, ħita. L-Edward. Tħobbhom maturi. Ej, viva. Maturi u U frata. U intelligenti. intelligenti. Mux il-Joseph hi. Għandi feeling il-nazzjonalista ma nafx. Mela, bil-blu dera infatti. L-Prim Ministru. Joseph. Isma' il-min tara l-iktar sexy fil-Parlament hi. Min taħseb li fih daqqa. Jien naħseb li Joseph Muscat, Prim Ministru. Li ju tiffanzja. Ija. Ġifieri inti qed tgħid li Joseph Muscat fih daqqa. Joġbu kollha hi. Iva kolla jawxmu. Sib isa diffiċli biex tażel veru. Għaxina dilettant ta' seks. Tara tanta xi. Ta' seks. Iva. Kam għandek żmien hi? Jina 68. Ma l-sena d-dieħla ġbin is-sena kbira tiegħek. Iva, mela. Sena 69. Mela, dik Ħansa sik laqwa. mistoqsija fuq id-nej. Ikollok tagħmel is-seks ma' xi bil-Parlament ma' min tagħmlu hi. Le, dak le. Claudette. Claudette. Naħseb nazzjonalist intom. Għaxan t-tifla Claudette jisema. Kolla. Il-nisa li jem kolla sexy narru. Kollha sexy hija. Grazzi hi, ġurnata tajba. Mux kolla seksis. Kolla seksis. Mela hi. Job De Bono Grek. Il-dan il-Tonio. Jew il-Edward. It-nej. It-tnejn l-istess sexy. Ejwa, eħe. Ma narax differenza kbira bejnom it-nej jena. L-iktar seksi. Il-Joseph. Il-Joseph tara l-iktar sexy. Owil. Edward liktar, Edward il-Franzja. Imma da iktar seksi, ha? Joġbok Tonio Fenek? Mela liħu mux xie. Xieħ. Kieku l-ġemel jara ħotobtu għaw jmuttobtu naħseb sinjura. Min taħseb li huwa l-iktar sexy fil-Parlament Malti? Fil-Parlament Malti, L-iktar Dr. Herrera hi. Tara sexy il-Joseph? Ħafna. Jirrajtu tqawwa ftit da. Mela ma dakax qiegħed fil-triq tajba. Dik sexy. Peppi, għat jara lek il-mara sexy. Għal-marti għat jgħajti.